Is-7 ta' Marzu tal-2020, 5 snin ilu, f'konferenza l-aħbarijiet mill-Ministru għas-Saħħa ta' dak iż-żmien Chris Fern u s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, kien tħabbar kif Malta kien ġie reġistrat l-ewwel każ tal-COVID-19. Dan l-ewwel każ ta' tifla Taljana li kienet għadha kemm waslet f'pajjiżna mal-ġenituri tagħha irriżulta 4 tiem qabel il-virus ġie ddikjarat bħala pandemija mill-Għaqda Dinja tas-Saħħa il-WHO. L-imxija tal-virus bdiet minn Wuhan fiċ-Ċina u nxterdet madwar id-dinja fosthom ukoll fil-kontinent Ewropew mingħajr ebda manwali jew linji gwida. F'ċirkostanzi simili din kienet sfida ewlenija għad-dinja kollha u inkluż għall-Gvern Malti li kien għadu kemm għadda f'idejn il-Prim Ministru Robert Abela. Hawnhekk tħabbru miżuri li qatt ma kienu mistennija fosthom l-għeluq tal-ajruport, l-iskejjel u ħafna mill-istabbilimenti kummerċjali b'mod partikolari dawk tal-catering u l-ospitalità. Imbagħad il-ftuħ ta' ċerti ħwienet seħħ iżda b'miżuri ta' prekawzjoni bin-nies imħeġġa iżżomm id-distanza. Iżda bil-kontra tal-maġġoranza ta' pajjiżi oħrajn, il-Gvern Malti ma mpona l-ebda lockdown totali kif kienet qed tissuġġerixxi l-Oppożizzjoni Nazzjonalista dak iż-żmien. Il-Gvern tal-Prim Ministru Robert Abela rid iżomm il-bilanċ importanti bejn is-saħħa u l-ekonomija. Dan wassal biex ftit ġimgħat mindu ġie reġistrat l-ewwel każ u ngħalqu bosta l-istabbilimenti fil-pajjiż, il-Prim Ministru Robert Abela nida il-COVID Weight Supplement. Din il-miżura bla preċedent waslet biex il-Gvern jagħmel tajjeb għal ħlas ta' iżjed mill-paga minima nazzjonali lil ħaddiema fil-privat li l-postijiet tax-xogħol tagħhom kellhom jingħalqu. B'hekk ma ntilfu l-ebda impjiegi differenti kif seħħ fil-bqija tal-pajjiżi. Din l-għajnuna mill-aktar importanti ġiet tiswa lil pajjiż ma' 750 miljun euro wara li fil-bidu l-pandemija kien imbassal li mal-50,000 persuna setgħu jitilfu l-impjieg waqt li għatta negozji spiċċaw jalqu l-bibien tagħhom darba l dejjem. F'Ġunju tal-2020 il-Gvern idda pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika b'injezzjoni ekonomika ta' kważi 900 miljun euro. Dan inkluda traħħis fil-prezzijiet tal-fuels, vouchers ta' 100 euro lil kull persuna fil-pajjiż u rifużjoni fil-kontijiet tad-dawl għan-negozji. Dan wassal biex ingħata sosten lin-negozji u lill-familji. Fora internazzjonali speċjalment fl-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea, Malta resqet il-qoddim il-proposta li meta jinħareġ il-vaċċin għal dan il-virus jitqassam b'mod eku fost l-Istati membri. U hekk ġara meta l-għadha l-miliet tal-2020 waslu l-ewwel doż tal-vaċċin f'pajjiżna mill-għada bdew jitlaqmu l-ewwel il-ħaddiema tas-saħħa lokali. F'dan il-perjodu Malta ġiet imfaħra mill-Għaqda Dinja tas-Saħħa u l-Kummissjoni Ewropea hekk kif kellha l-ogħla rata tal-qim fid-dinja kollha. Sa minn sentej wara il-bidu din il-kriżi ta' saħħa, l-ekonomija Maltija bdiet turi l-ewwel sinjali reali tal-irkupru sħiħ u bdiet tikber iżjed miċ-ċifri tal-2019 l-aħħar sena qabel il-pandemija. Fuq dawn il-passi u nuqqas ta' reperkussjonijiet serji bis-saħħa tal-miżuri tal-Gvern anke s-settur turistiku lokali beda jirreġistra numri rekord u dan anke minn frar tal-2022 kellha tfaqqa kriżi oħra dik tal-enerġija fl-Ewropa kawża l-invażjoni Russa fl-Ukrajna fil-Gvern Malti ukoll adotta mudell simili biex jagħti appoġġ bla preċedent lill-familji u n-negozji.